Signori, nsellmilkom l-akom għal-programmi uħor ta' flusek. L-lum ser kelmu dwar il kunċett ta' l-ESG fl-investimenti u fit-tini parti ser natu ħarsa li xieħbarijiet miswi internazjonali. Iżewx mistid natana l-lum u ma' Matthew Farrugia u Gabriel Mansveto. Ser naddu sabiex nibdew ma' Matthew Farrugia fu l-ESG. Matthew nsellim l-ekon l akal program. Thank you. Matthew, um, il-konċet il tal-ESG u konċet li jiet jaqbaġ u jitratta fatturi tal-ambjent, fatturi soċjali u fatturi ta' governanza Forsi, l-għol mistoqsija tista spieganna dan il-konċet fi' um, fixi konsisti u u koll xi għame investimenti fl esg differenti minn investimenti iktar tradizjonali? Tradizjonalment, nis li jmexxu kumpanija għandhom dik li jgħidula fiduciary duty u l fiduciary duty x'inhu li bażikament il-kumpanija tagħmel l-iktar flus possibbli li tista' għal dawk in-nies li qed jirrappreżentaw għal shareholders ta' dik il-kumpanija. Issa meta qed nitkellmu fuq ESG l-Environment Social u Governance qed nitkellmu dwar an expansion so, ta' dak il-kunċett. So id-dmir ta' minnet id l-kumpanija ma tibqax biss li żżid il-profit tal-kumpanija biss, imma żżid il-profit il il f'kuntest tas ta' B'mod ta. iktar sostenibbli. Eżatt. Mm -hmm. Sostenibbli fil-qasam tal-ambjent ta li hemmhekk fuq l-environment il-i fil-qasam tas-soċjetà les uh, social u anki sostenibli ġol-kumpanija stess, so nitkellmu fuq il-governance kif tiġi immexija l-kumpanija b-mot minn ġewa. So, t-kelmu dwar sustenibilta mux bis finanzjarja imma wkoll minn dan il-lat ta' ESG. U jekk rridu per eżempju nużaw analogija, nistaw nasbu fuq persona li trittizzit trittizzit il-flus li ta' għamil. So, dil persuna tibda tgħid ħanor qod inqas. Jekk norqod inqas nista' naħdem iktar, nista' nagħmel iktar flus. Allura l-ewwel torqot minn minn sijat, torqot sit sijat, mbatt torqot erba sijat, mbatt torqot satej eventualment il persuna għatik ikkolassa, t ma tamel flus xej, mux għat tamel ġimarieda. So, blistess muqt il-kumpanija għandhom jibqaw kol sostenibli għal dak il-kunċet. Tajba, l nħarġ. Kif ti li ma kumpanij għandek t-investi fuq bazita ESG? Jekket nitkallmu fuq li ma fatturi għanna naraw pala ESG. L-ewel net, et net kelmu dwar regolazzjoni. Regulation et t-puntana direzzjoni t-tajba. Imma l-problema jim li regolazzjoni sissa għada ġdida ħafna, għada teknika ħafna, u għam ħafna mistoqsijiet dwar kif għanda t-izviluppa. Għax kifet, ija ġdida. Imma, pala l-ewel pass nistaw naraw kumpanija un asmu l-attivitajiet ekonomiċi ta', ta, ta dik il-kumpanija specifika. Mm -hmm. So jekk kumpanija hija valuta fil-manafattur tal-karotzi -ta per eżempju, ħaj percentaċ li jiġu minn karotzi tal-elettriku, ta jew percentaċ li jiġu minn karotzi tradizjonali. F'dak il-każ dak il-percentaċ ta' karozzi elettriċi jitt jisu bħala l-environmentally sustainable mm -hmm. economic activity, nafli, daċxie komplikata, imma em, it is what it is at, mm -hmm. at this point mm -hmm. um, so pala pala yak musana na to ka staulla l'attività economici nistawna ra o kol shi policies per example yak atnikal mu company nistawna saasul company kan policies ta riclutch yak kan resource efficiency jafit proforma talish resourci yo yek yek anda emissions bashi comparat ma dal company jekk nitkellmu dwar il-lat dwar il jekk jem health and safety record tajjeb fil-kumpanija, jew jekk jem gender pay gap fil-pagi tal-kumpanija. Jew bħala governanza, nistawna raw per eżempju jekk il-board li mm jiforma -hmm. u l-policies tal-kumpanija تال u ma' independenti minn stakeholders oħra. So ma' jġuċa fetwati ma' jkunx dak il conflict of interest bejn uh, il-parti differenti. Hemm ħafna fatturi, fatturi komplikati, hemm xi reports li l investitori jista' jara, pereżempju sustainability reports li toħroġ kumpanija, imma sissa um, daw, daw reports min bar, mm -hmm. min bar, il reports huma iktar minn kumpaniji kbar, jħorġ minn kumpaniji kbar li għandhom ir-rizorsi jindagaw daqxej uh, f'dal-fatturi. Hemm ħafna ħafna riċerka li jista l-investitur, mux kullħat għandu ċans, mux kullħat għandu l-expertise. So, at the end of the day, mbaħt nistawna delegaw l-expertise tħana u bħalma ċertu investitur jiddelegaw l-financial expertise il-xifunds u fund managers, per eżempju, istess mot nistawna delegaw l-expertise as sustainability. So, f'dak il-kas, jem prodotti finanzjari, dak li jidu SFDR li uh, sustainable um, disclosure financial regulation um, li li jidhulhom Article 6 funds, Article 8 funds, Article 9 funds, jekk ti inti t-investi in a socially, environmentally, and governmentally sustainable way, hemmhekk t-istatazal Article 8 funds ġifiri kunu ġġa klasifikati bħala investimenti sostenibli, biex najdu ek. Ezzat, ezzat. So, jizek... Ma tiċ tuqqt tam il-reċerka? Ma tiċ tuqqt tam tħalli fidejn daw il-fanz jamlu riċerka li. Forsi, Matthew, tista ta' tina xi eżempi ta' kompani li juma jow industri li għandhom ESG performance b'saħħita u forsi li mu mix ta' sekk Sfortunatament, Uh, Mħafna ħafna eżempi ta' kompani li ma kellhomx performance daqshekk u l-eżempju joħorġu ma' jkun hemm xi kriżi jew skandlu uh, jekk jek naraw pereżempju grafika um, naraw il-British Petroleum fejn kellna l-oil spill, naraw il-Renault li kellhom l-iskandlu tal tas ta' CEO tagħhom uh, Gaun, jekk il-pronunciation uh, hija tajba ta' şey triki u għanki per-reżempju kumpanija pal-Activision fej kellom um, kultura li lijem kultura ta' sexual harassment endemic ġifiri ġol-kumpanija stess. Ta' kolla problemi li huma uh, ta' eżempju ta' xemandek xtamel, meta mm -hmm, titkellem mm -hmm. fuq ESG. Palla industri, naturalment ħajkunem industri li minnom mumiċ environmentally friendly per-reżempju, għetnetkellam fuq fossil fuels. Jek netkelmu fu mining companies. jew minnaħa ta social, social sustainability, jek kitt netkelmu dwar kumpanii li produċu l-armi. Lockheed, Raytheon u dat tip ta kumpanii. Imma, ma jfessix li ma ninvestuċ la kumpanii. Laqqas, number one, jista jkun li wara skandlu, wara problema f kumpanii, per l-BP, ikunem mir-reformi. So, di li ta' person li kolla xie health care, per eżempju, tejt, ok, kelli health care, ma lan sa exercise u għani healthy. U min fil-iet tibżal saħtek, fil lifda da' għu ġejt iktar healthy minn nis li ma għallom health care. l kunċet. U għanki fil-industri jistajkun li kompanija tritt investi biex taqleb l-industria, biex jisir iktar environmentally friendly, toħroġ green bond, tal kas okay. investiment green bond huwa huwa environmentally friendly. Mm -hmm. So, hemm ħafna -hmm. ta' kif tista' tinvesti wkoll. U kif um, tkejja l-impatt finanzjarju li għandu l-ESG fi strateġija ta' investiment? Jekk naraw is-soltu nħobbu nkejlu l-performance ta' indiċi li huwa ESG versus l-istess indiċi li, indi li mhuwiex ESG. Perżempju jekk naraw il-grafika li Naraw l-indiċi ESG f'dal-kas li huwa l-MSCI World imma għandu iktar enfasi fuq l-ESG qed performja dak li muwix l-MSCI World normali ħan l hekk. Dan ifisser li aktar niesha tinvestu fi ħoxejn. Qed jinvestu aktar żgur, sinjal tajjeb ħafna u qed jagħmel iktar flus mill-indiċi normali. Imma għavolja li ESG qed jagħmel iktar flus jin fil-fema fl-opinjoni tiegħi ma nix bis nħarsu lejn il-performance. Għax il-performance tal, tal, tal fund tal-ESG, u f'dan il-kas index, mux fund, għandu um, ikkun differenti. So jeket nitkelmu fuq ESG, rridu naraw l-ESG performance. U mux tal-li ma nix nistennu uh, tkabbir fil-prezz aktar, imma għanna nkunu an l-esti għanki inħalsu t-taxġa fil-sens ta' performance, ikkuna performance inqas biex nassiguraw sostenibilta. Sostenibilta. Uh -huh. <laughs> um, so, irridu naċċettaw il-possibilta li konna performance, performance in as-sax. ħedaw mm -hmm. fattur importanti, mm -hmm. environmental, social, governance. U kif tajra l-futur ta' l-ISG u kif forsi u għet jistajadatta l ta' investimenti għaw biex jinkludi dawn l-investimenti ta' l-ISG? Il-futur bħal-issa u uh, ħafna, interesanti u koll għaxa d-dajmin zmin daqxie da diffiġli minna ta' ekonomija, minna ta', ta, ta s So tradizjonalment li ESG, il il-wanki għabel Corporate Social Responsibility u dal-Green Investing, kien jit-isbħala daqxie ta' ħħġa ta' l-lussu. Issa li għedin fi żmien fejn kumpanijie ridu jgħamlu daqxie cost cutting, fejn ridu jkunu iktar uh, l-in biex ikunu tar kompetittivi, rridu naraw li ESG jekka tibqa ta' importanza għal daw l-kumpaniji. Naħseb imma overall hemm awareness li qed jikber, jtjikber jikber għal raġunijiet pożittivi, pereżempju l-edukazzjoni tan-nies, jt tiżdiet li ESG jtjieġi jiġi diskuss iktar u iktar, case in point dal-programm stess fejn diskutu daw l-fatturi. U sfortunatamente, again, l-awareness jt tikber ħabba każijiet negattivi. Oh, uh -huh. So naraw uh -huh. kriżijiet ambientali, sea levels tilajn, l-temperatura tiela, um, kif ukoll soċjali, kriżijiet soċjali u wkoll skandli tal kumpanijistess uh -huh. So tal l-affarijiet uh -huh. kollha uh, ifakruna fl-importanza ta' l-ISG. U anke regulation li kif, kif semmejt. Ġdida uh -huh. ma tizviluppa u toħloq l-expertise u toħloq iktar specializzazzjoni f'dan l-qasam. Grazie, għafna metju, informazzjoni interessanti ferm, importanti li kifattinti kullħat tukun konxju ta' dan il-kunċettax, jekk nitalmu investu f'kumpaniji iktar sostenibli biex najdu għek, etni kontribuxu għal-dinja iktar sostenibli. l waqfa ta' ftit minuti għal-reklami f'għawmana.